Tistennek istessin. Mela, il-band The Travelers inaqdet fi 2013. Bażikament konna grupp ta' ħbieb, ndoqqu ġo garax, u bażikament deċidejna li nibdew nikbu songs bil-Malti li forsi kienet xinaqqa lacking fuq radios lokali u hekk għadna let's try and make it work. U spiċċajna band kif għanallu, bażikament. Naħseb 3 kelmiet huma ftit biex tiddeskrivi stili u mużika ta' band. Forsi kolli niddeskrivi l-mużika tagħna. Ovvjament nażel bil-Malti, naħseb li hija mużika ferriħija mod ġenerali u naħseb li hija mużika li xi nindoqquha live, l-udjenza tipparteċipa forsi anke jekk is-song ma tafix għax semeta fuq ir-radio. Ejja nsemmu l-aħjar gig li kellna bl-aktar sitwazzjoni diffiċli. Il-Beerfest tas-sena l-oħra kienet waħda mill-aħjar gigs għad kellna bħala band u blar sitwazzjonijiet li ltqajna magħhom live, live performances. Andrew kellu grimba tira ma' idej, jien kelli affarijiet problemi tekniċi fuq id-drums, imma we did our best. Nieħdu gost indoqqu il-Beer Festival għax hemm ammont kbir ta' birra u aħna toġobna ħafna l-birra u minn toġbu l-mużika huwa festival li għandu jmur ta' kull sena għax hemm alternative, hemm il-metal, hemm il-pop. U aħna din l-ewwel darba li ħandoqqu fil-main stage u vera looking forward. Mela, fil-Beer Festival ħankunu qed indoqqu materjal ġdid, xi ħaġa minnhom hija single li għadna kif ħriġ nissa, ħafi paċi kuluri, li żgur in-nies ħajieħdu gost bihom u we're looking forward għal this show ħafna.